Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Is-sena li għadda kemm intemmet iġifieri l-2023 fissret sena rekord u waħda tajba ħafna għat-Teatru Manwell. Ċifri li kiseb One News juru kif eluf ta' nies marru għal waħda mis-serati li telgħu fit-Teatru Nazzjonali ta' pajjiżna, jekk hux kunċerti mużikali, drammi, sfin jew anke il-pantomima tal-miliet. Tkellimna mal-kap eżekuttiv tat-Teatru Manwell fejn żvela kif meta wieħed iħares lejn is-sena 2022 din ingħalqet b'attendenza ta' 38,000 fit-teatru, dan filwaqt li s-sena 2023 ingħalqet b'attendenza ta' 58,000 persuna. Fit-totalità tal-2023 iktar minn 50,000 persuna ġew it-teatru li jfisser rikuperu totali għal dak ta' qabel il-pandemija u dak mhux tal-li lħaqna dawk in-numri imma tal-li wkoll morna iktar 5,000 iżjed persuna iżjed. Il-teatru moni b'arkitettura barokka u wieħed mill-eqdem teatru li għadu jopera fl-Ewropa għandu żewġ spazji fejn jittellaw ir-rappreżentazzjonijiet. Il-teatru ewlieni l-Awditorju Storiku b'tiżjin barokk għani li jessa 547 persuna bil-qiegħda fuq is-siġġijiet fil-plateja, fil-palki ta' fuq il-plateja, fil-51 palkett individwali mifruxa fuq 3 livelli u fil-gallerija. F'dan l-awditorju jittellaw il-maġġoranza tal-produzzjonijiet. U l-istudio li huwa spazju iżgħar jesa massimu ta' 60 spettatur bil-qiegħda fuq bankijiet bil-kuxxuni li jintuża l-aktar għall-implementazzjoni tal-programm tat-tagħlim u l-parteċipazzjoni u kif ukoll għat-tluħ ta' produzzjonijiet żgħar. Sa dan it-tant it-teatru kellu rwol kruċjali wkoll għal fatt li fi żmien il-festi tal-miliet matul ix-xahar ta' Diċembru fil-Belt Kapitali daħlu eluf ta' nies fosthom għal pantomima annwali. Teatru Manwell jikkontribwixxi biex in-nies jirritornaw anke ġo teatri. Il-Pento din is-sena kienet suċċess enormi, kellna l-attivitajiet fit-teatru in ġenerali, mhux ġast il-Pento biss, kellna anke il-kunċerti ta' nofsinhar. Il-Pento biss f'21 performance għajna 10,300 persuna li ġew propju għal kif isser full house komplut. Ukoll kellna il-kunċerti ta' nofsinhar illi marru pruvanjom l-ewwel darba u marru tajjeb immens. Dan l-istazzjoni jinsab anke infurmat kif attivitajiet oħra bħal Fairyland fi Pjazza Tritoni, l-attivitajiet organizzati mill-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta u t-tiżjin tal-miliet f'dawn il-jiem festivi waslu biex kuljum il-kapitali kienet tkun ippakjata nies. Saħansitra f'lejl wieħed dak tal-lejliet l-ewwel tas-sena aktar minn 50,000 persuna daħlu għall-attività fi Pjazza San George. Dan innotaħ anke l-Ministru għall-Wirt Kulturali Owen Bonnici f'kumment li tal il-One News. Nemnu li bis-saħħa tal-kultura nistgħu nkomplu ndawru l-belt f'destinazzjoni għal Maltin u anke t-turisti li jżuruna. Fil-ġimgħat tal-Diċembru fejn rajna konkurrenza kbira, kellna ħafna affarijiet kulturali li jattiraw in-nies lejn il-belt kapitali tagħna. Tibda bit-tiżjin u mbagħad tmur għall-affarijiet li aħna kellna x'noffru lil-Maltin u t-turisti, rajna ġranet ippakkjati b'avvenimenti u attivitajiet kulturali.